B'9 voti kontra u 1 favur, il-Bord tal-Awtorità Maltija tal-Ambjent u l-Ippjanar irrifjuta applikazzjoni għal proġett ta' wind farms fis-Sikka l-Bajda. L-applikazzjoni għal dan il-proġett kienet imresqa minn amministrazzjoni preċedenti, fi żmien li kien responsabbli mis-settur l-eks Ministru George Pulicino. Iżda l-esperti dejjem esprimew xettiċiżmu dwar l-għażla tal-post u l-vijabilità tal-proġett. Fil-fatt, il-Bord tal-MEPA kellu qudiemu rakkomandazzjoni biex il-proġett ikun irrifjutat, dan għal raġunijiet ambjentali. Wara analiżi teknika li saret irriżulta li l-proġett kien se jkun ta' dannu għal flora u l-fawna tal-madwar. Fost oħrajn għax iż-żona li fija kien propost il-proġett hija kkunsidrata bħala żona speċjali ta' konservazzjoni. Il-laqgħa damet madwar 3 sigħat u matula spikkaw l-interruzzjonijiet kontinwi tal-eks Ministru George Pulicino li flimkien mad-deputat Marta Sportelli attenda biex jiddefendi l-proġett. Meta u ma tgħidlix meta għas-sinjat it-taħbi. Xkull waħda erfa' responsabilità. Il-text message irċivejta waqt il-laqgħa Mr. Chairman. Ħanejlek għalfejn, Mr. Chairman, ħanejlek għalfejn. Għax meta ttieħdet id-deċiżjoni jien kont membru tal-kabinett. Tajjeb? U ġi mistoqsi eżattament. Il-fatt li tkun skedata toħloqx problema illi s-sit jintuża. Tajjeb? U għalhekk qed insaqsik meta? U għalhekk huwa pertinenti, Sur Chairman,